From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa tal-Mammudija tal-Mulej biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna dina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-Oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, meta Kristu tammet fi xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u int bleħen setani għarraftna li hu ibnek l-Ażiż. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu tweli ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Ek jgħid il-Mulej, intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li ma tkomx flus, ejjew ixtru u kulu bxejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Ara, jien qiegħed xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafukx,
jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu il-midneb u l-bniedem il-ħażin femtu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġilu għat nissel u tnibbet u ta' tiżżerrija l-min jiżra u l-ħobs l-min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix mixiex nibża. Għax qawwieti u għanjieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu. Arfu l-ġnus bl-mejjel tiegħu, xandru l-ismu huwa floli. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tagħmar f'Sion, għax kbir hu f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ġwanni ra lill-mulej risaq lejh u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġwan il-Battista kien ixandar u jgħid: ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażaret tal-Galilija u tammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fieħu utiela mill-ilma rasmewiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema nieżel fuqu. U mismewiet istema' leħen: Inti ibni l-Ażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġej warajja minnu aqwa minni. Dan hu illi jgħid hawnhekk illum fl-Evanġelju skont San Mark San Ġwan Battista meta qed iħabbar li ġej Ġesu. U dejjem fuq hekk jinsisti San Ġwan Battista illi hu qiegħed biex jipprepara lin-nies għal Ġesu. U għalhekk meta Ġesu ġie biex jitammet kienet stramba għal ħafna min-nies, ibda minnhom wieħed minnhom Ġwanni Battista stess,
li f'silti oħra f'Evanġelji oħra il għaliex il-mamudija tal-mulej hija rakkontata fil-San Mark, San Mattew, San Luqa. F'silti oħra hemm din ir-reazzjoni ta' Ġwanni l-Battista li jgħidlu int ġejt biex titgħammed se nagħmdek jien. Bil-forsi għaliex u kien jaf Ġesu huwa aqwa minnu. U għalhekk tajjeb nistaqsu għaliex Ġesu mar biex jitgħammed minn Ġwanni l-Battista. Għaliex dak iż-żmien il-mamudija ta' Ġwanni l-Battista kienet tfisser il-ħajja ġdida li jixtieq min jiġi biex jitgħammed. Min jiġi biex jitgħammed qed jistqarli u midneb u qed jitlob mill-mulej din il-ħajja ġdida u għalhekk l-ilma kif nafu isaffi, inaddaf u l-ilma jagħti l-ħajja. Imma Ġesu ma kellux dnub għaliex mar biex jitgħammed. Ma marx biex u jitlob maħfra ta' dnub, jew biex isu jissaffa u mid-dnub, imma mar biex iqaddes l-ilma. L-imbagħad kellu jkun l-ilma tal-mamudija fl-Ispirtu Santu, kif jgħid Ġwanni l-Battista. U għalhekk il-mamudija tal-mulej festa kbira illa li hemmhekk għandna din il-missjoni speċjali ta' Ġesu. Hemmhekk għandna id-dera tat-Trinità Qaddisa kif smajna hawnhekk, il-leħen tal-missier, l-Ispirtu bħal ħamiema niżel fuqu u Ġesu illi qed jitgħammed u hemm għandu din il-missjoni li hu jsalva lil poplu minn dnubietu. Isalva lilna l-koll mid-dnubiet tagħna. U għalhekk tagħmmed mhux għax hu kellu bżonn il-maħfra ta' dnubiet imma biex jieħu fuqu id-dnubiet tagħna ħalli lilna jista' jsalvana. U hemm propju din il-missjoni speċjali ta' Ġesu fil-mamudija tal-mulej meta qed jieħu fuqu id-dnubiet tagħna biex lilna isalvana u lilna jagħtina l-ħajja. Jien nixtieq li naħsbu ftit ukoll fuq dik is-sentenza sabiħa tal-leħen tal-missier meta jgħid fuq Ġesu int ibni l-Ażiż fi ksibt il-għaxqa tiegħi. Sabiħa għaliex tfakkarna li Ġesu kien tassew bin Alla l-Ażiż u l-għaxqa ta' Alla. Tfakkarna kemm huwa importanti li aħna ikonna aħna li bil-mamudija tagħna isseħibna ma' Ġesu f'din il-ħajja ġdida tiegħu li aħna wkoll inħarsu lejn Ġesu tassew bħala dak li hu għalina għażiż u fih insibu l-għaxqa tagħna. Din hija l-ħajja li għandna ngħixu bħala nies mamdin li f'Ġesu insibu l-għaxqa tagħna li hu jkun l-iktar bniedem għażiż u li hu Alla fostna u li jkun l-iktar għażiż għalina. Imma wkoll tfakkarna li meta aħna bil-mamudija sseħibna ma' Ġesu fuqna wkoll il-mulej jixtieq jgħid fuq kull wieħed u waħda minna inti ibni l-Ażiż, inti binti l-Ażiża, fik insib il-għaxqa tiegħi. Dan hu li jrid jgħid il-mulej fuqna. U għalhekk importanti li aħna nagħmlu ħilitna biex ngħixu tassew bħala uliet eżiż tiegħu. Għax aħna permezz tal-mamudija meta sseħibna ma' Ġesu sirna uliet Alla u uliet eżiż għalih. Il-mulej jixtieq jgħidha fuqna dejjem din li aħna eżiż għalih u fina jsib l-għaxqa tiegħu.
kemm importanti li aħna nagħmlu ħilitna biex ngħixu tassew bħala uliet eżis li fina il-mulej isib il-għaxqa tiegħu. Dan ifakkarna f'dak li sar fil-Magħmudija tagħna meta kien hemm iċ-ċaħda ta' dak li hu ħażin u l-għażla ta' dak li hu tajjeb. Dejjem hija din fil-ħajja tagħna li għandna nagħmlu taħna konna żgħar, ħafna minna ħaduna konna għadna trabi biex nitgħamdu, ma kienitx l-għażla tagħna, kienet l-għażla tal-ġenituri għax rridu jagħtuna mill-bidu l-isbaħ u l-aħjar. Imma mbagħad aħna konfermajniha iktar il-qudiem din-l-għażla li saret fil-Magħmudija u għalhekk l-għażla li aħna nimxu tassew bħala uliet eżis nażlu dak li hu tajjeb u nwarbu dak li hu ħażin. Jew nitolbu llum għandu niċċelebraw il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej, l-ewwel nett li aħna Ġesu jkun dejjem dak illi għażiż għalina fih insibu l-għaxqa ta' ħajjitna u jkunu illi jmexxina aħna li msieħbin miegħu bil-Magħmudija tagħna. Ma mbagħad ukoll nitolbuh biex aħna ngħixu kif jixtieq minna tassew il-Mulej, ngħixu bħala uliet eżiż għalih u fina fil-ħajja tagħna, fl-għażliet tal-ħajja tagħna tassew il-Mulej isib l-għaxqa tiegħu. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina nkun Mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli x-xandar il-bxara tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fil-festa tal-Magħmudija tal-Mulej, għamel Mulej li aħna nkunu dejjem grati lejn is-salvazzjoni li inti ġibtilna u nħarsu dejjem lejk f'ħajjitna bħala dak li fik insibu l-għaxqa tal-ħajja tagħna, inti li inti tant għażiż għalina nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Inna Mulej biex fl-għażliet tal-ħajja tagħna dak kollu li nagħmlu infittxu li ngħixu tassew l-għażla tal-Magħmudija tagħna ħalli inti fik issib l-għaxqa tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal-morda kollha, daw kollha li għaddejjin minn dbatija fil-mart tagħhom kemm Malta fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtu s-servizz tagħhom lill-morda nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, għal paċi fl-Art Imqazza, paċi f'Gaza, tolbu għal dawk il-nies kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem infaħru u nsebħu lill-Alla bil-kliem tagħna u li l-kliem tagħna jgħin biex ikun hemm dan it-tifħil il-Mulej nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqaħħom fih danek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek b'razz ta' ħajt li urejtna lil-ibnek il-Ażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħi d-dnubiet tad-dinja u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fi xmara Ġordan u semmajt leħnek mis-sema biex il-bledmin kollha jemmnu li l-verb tiegħek ammar fostna u bl-Ispirtu Santu li niżel fuq f'sura li tidher bħal ħamiema kulħadd jaraf li inti konsagrajt bżejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxarat tajba lil foqra. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għalplet minn kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi qaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bid-doni qaddisa li joġbok tatina. Fiċ-ċokontana nitolbu ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb il-libnek il-waħdini, ħalli nistgħu nissejħu uliedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-bulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta
li tinkludi diversi aħbarijiet mid-dioċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Tolbu illum fil-festa tal-Mamudija tal-Mulej biex aħna narfu kif ngħixu il-Mamudija tagħna li seħibna tas-sew ma' Ġesu Salvatur tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina ninti omna, għallik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna, ħarisna minn nar tal-infern u ġenera ruħ kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa
nberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qriba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibberkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina
mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna d-dubitna ħarisna minna tal-infern, kull ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-raba misteru tal-ferħ meta zitna Marija u San Giuseppe e prezentaw il-Ġesu fit-tempju. Missina li inti fis-smawit, għaddes ismek tidi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna d-dubitna ħarisna minna tal-infern, u ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-ħamis misteru tal-ferħ, meta zitna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu wara 3 tiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna li inti fis-smawit tqaddes ismek tidi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet arina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera wih kolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax
tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisa Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulli għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażżil għalna li tolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp sima li ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li l alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. U Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaċeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk ninħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitlugdur justaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom,
Imbirek San Giuseppe Arusca s-sismu taħħa. Imbirek għalla franġi għaddisin kolla tiegħu.